Xi internati ġew mibgħuta legalment l-Uganda. Il-papa messu wkoll din ix-xorti ħażina. Billi l-mama u jiena konna internati, kellna l-għażla li nibqgħu Malta jew immorru mal-papa. Mingħajr ma qadna naħsbuha, iddeċidejna li mmorru. Aħna u sejrin rajna l-mewt. Nothing has brought more satisfaction to Malta than the news of the departure of the majority of the detainees. L-episodju tal-internament ta' madwar 100 Malti, l-ewwel maqfulin f'postijiet differenti f'Malta, fostom hawnhekk Sant'Agata fir-Rabat. Imbagħad wara sentejn, 43 minnhom deportati lejn l-Uganda fl-Afrika kien ikraħ, imma ma kienx uniku. Fil-verità, deportazzjoni tagħhom seħħet mod illegali waqt li l-internat infushom kienu għadhom qed jistennew il-qrati Maltin jippronunzjaw ruhom fuq l-appell kontra d-deċiżjoni li huma jiġu deportati lejn pajjiż barran il-bogħod mingħajr twelidhom. Iżda fuq iġ daw il-Maltin kienu ġew id-deportati? Veru kienu faxxisti u kienu qed jgħinu l-ladu Taljan kif kienu jiġu akkużati? Hawnhekk warajja oħra mill-istrutturi li kienu waqfin fiż-żmien il-gwerra u bil-permess ġentili tal-kap kumandant ta' dawn il-barracks bombo u tal-awtoritajiet militari ugandiżi irnexxiena fil-fatt anke nitlu ġodan il-bini. Filmati miġbuda fl-2005 minn Kruta Television Malta. Juru l-istat tajjeb li kien jinsab fih il-kamp fejn fl-1942 tqiegħdu l-għexieren ta' internati Maltin li kienu deportati lejn l-Uganda. Dak iż-żmien kont ġurnalist fin-newsroom tal-PBS u kont assenjat min-newsroom biex nikkaverja l-laqgħa tal-kapijiet tal-gvern tal-Commonwealth li dik is-sena partikolari kienet saret f'Kampala l-Uganda. Ovvjament, ġiet l-opportunità, sirt naf li bombo kienet distanza ta' madwar siegħa u nofs bogħod bil-karozza. Rabta tiegħi kienet partikolari, mort fil-post fejn fi żmien il-gwerra in-nannu tiegħi kien internat. Niftakar li konna domna xi siegħa nistennew biċċa kamra hemmhekk fix-xemx biex xemx taqli biex neħdu l-permess biex netlu fil-kamp innifsu, għax kien kamp tal-armata ovvjament. U mbagħad fl-aħħar net il-kmandant tal-barracks oġbu li daħħalna u fil-fatt kien anke il-taqa' magħna u niftakar esperjenza partikolari kien laqgħana ma' anzjan naħseb da kien diġà kellu xi 70-80 sena dak iż-żmien u beda jirrakkontalna dak li jaħseb kienu l-internati Maltin. They were working there, the refugees. We call them Italian. Italian. Fixkel għax kien jaħsebhom Taljani, ma probabbilment dawn Maltin Taljani għalihom naħseb xorta kien. Daw ovvjament kienu nies li kienu ta' sentimenti Taljani kulturalment u anke politikament. L-internati, ħafna minnhom u bħal ħafna Maltin oħrajn bħalhom li jiżda m'għaddewx mill-istess esperjenza, kienu l-aġna ta' sekli sħaħ ta' kultura Maltija taljanizzata. Malta kellek repozitorju ta' influenza taljana, il-kanzonetta napolitana, per eżempju, l-opra, ġivi, l-opra kienu jattendu anki nis tal-klassijiet ta' nofs, l-lower middle classes, l-irjal. F'Malta l-Italja fetħet l-Istituto Italiano di Kultura u ħadet sensiela ta' inizjattivi oħra anki fuq livell edukattiv. Bil-finanzjament tal-Liċeo Umberto I fil-Belvalletta. Fil-Biblioteka Nazzjonali, hawnhekk xkaffar kollha kotba bit-Taljan ta' snin 20 u 30. Bħal din ir-rokna hawn irkien oħra fi kmamar oħrajn. Kotba li jitkellmu dwar temi differenti, mill-istorja naturali, sal-edukazzjoni, sal-istorja tal-arti, sal-agrikoltura, il-ħidma fil-metall u fil-mekkanika. Kollox bit-Taljan, kollha indikazzjoni din li f'dak iż-żmien, snin 20 u snin 30, l-edukazzjoni f'Malta kienet primarjament bit-Taljan. L-Ingliżi għadu la penetrazzjoni Taljana, però fil-fatt kienet penetrazzjoni Ingliża, l-influenza Taljana, kulturali u anke lingwistika, kienet ilha hemm minn ħafna qabel. Malta kienet parti mill-Imperu Ingliż, u li kellek Maltin li kienu aktar komdi jitkellmu bit-Taljan milli bl-Ingliż,
lill-Ingliżi ma kienet tinżilhom tajjeb xejn. Meta ġie Keenan fil-1879 u ġib il-filosofija ta' English and English only. Ovvjament ħafna nies li kienu marru l-iskola, li kienu kellhom ċerta kultura, ċerta edukazzjoni, l-iskola kienu Italjan kienet importanti ħafna anke bħala lingwa tal-edukazzjoni, tal-kultura, eċetera. Dawna rribellaw. U minn hemmhekk jibda l-antagonizmu. L-isforz tal-Ingliżi biex il-Maltin isiru sudditi denji tal-Imperu Ingliż kompla. Għall-ewwel il-prinċipju mħaddem kien dak tal-pari passu bit-tagħlim indaqs tal-Ingliż u Taljan fl-iskejjel sa mill-primarja. Lejn tmiem snin 20 u l-bidu ta' snin 30 sar tentattiv ieħor biex it-Taljan jiġi eliminat għall-kollox. Lord Strickland jimbotta biex il-Malti jingħata importanza u jiġi elevat bħala lingwa uffiċjali mal-Ingliż. U b'Martu tinvesti fil-Kulleġġ St. Edwards illi kien joffri edukazzjoni stil Ingliż. Il-Maltin ta' kultura taljanizzata reġgħu opponew bil-qawwa. Kien perjodu dan meta l-Italja faxxista komplit tifra xil-ġwienaħ fit-tentattiv li tikseb dak li kienet tħoss li kien dritt tagħha. Imperu, sema akbar fid-deċiżjonijiet il-kbar fil-Mediterran u fl-Afrika. Mare Nostrum, il-Baħar tagħna, hekk l-Italja faxxista ta' Mussolini kienet tħares lejn il-Mediterran. Il-Libja ma kienx biżejjed, it-Taljani issa jridu jieħdu f'idejhom territorji fejn kienu jgħixu komunitajiet lingwistikament Taljani, mid-Dalmazja sa Korsika. Ridu wkoll kolonji fl-Afrika. Għalhekk l-invażjoni tal-Abissinja, illum magħrufa bħala l-Etjopja. Invażjoni li seħħet f'nofs is-snin 30. L-attentat tal-Ingilterra biex tipprova tumilja l-Italja permezz ta' sanzjonijiet, inklużi sanzjonijiet fuq iż-żejt, wassal għall-ikbar popolari tal-qatt kellu Mussolini. Dan kollu kompla daħħal l-Italjani f'kunflitt mal-Ingliżi illi kellhom preżenza qawwija fil-Mediterran u gwerra bejn iż-żewġ imperi f'nofs is-snin 30 kienet tassew possibbli. F'Malta beda saħansitra jsir taħriġ f'każ illi l-Italja tattakka mill-ajru. Allarm iż-mużejjed qalet il-Gazzetta Malta ta' Nerik Mizzi. Kollox intenzjonatu maħsub biex ipoġġi lill-Italja f'dawn l-ikrah u biex bekk l-Ingliżi jkunu jistgħu jkomplu bil-kampanja tagħhom kontra t-Taljan f'Malta. Minn kellu interess li jsaħħan il-qiegħ, beda jipprova jakkuża lin-nazzjonalisti bir-redentiżmu għal kulħadd ta' xejn. U ovvjament hemmhekk tidħol fin-nofs is-sigurtà u l-istrateġija imperjali. Aħna n-nazzjonalisti konna ġilidna u ddefendejna kemm flaħna il-kultura taljana f'pajjiżna. Kif jekk kellna dritt nagħmlu, għaliex kienet il-kultura tagħna għal mijiet ta' snin. Imma b'daqshekk ħlief xi eċċezzjonijiet fostna ma konniex irridu nibidlu l-bandiera. Wkoll dawk il-ftit li xtaqgħu li Malta tkun tal-Italja fosthom Nerik Mizzi l-ewwel wieħed, ma kinux kapaċi jagħmlu qatt wieħed ta' slealtà. Kienu jridu li meta jkun il-waqt isir ftehim bejn l-Ingilterra, l-Italja u Malta biex Malta issir Taljana. Kollox qed iseħħ fis-snin 30. Propju għalhekk li f'dan il-perjodu l-Ingilterra ħalfet li teqret sa fejk impossibbli l-influenza Taljana minn Malta. Il-proċess ta' angliċizzazzjoni f'Malta jirranka fl-istess waqt li jibda proċess ta' detaljanizzazzjoni. Jinfetaħ il-British Council jinala l-Istitut tal-Kultura Taljana. Fil-waqt li l-autoritajiet Ingliżi jibdew jaħsu wkoll għall-kull ċaqliqa li tista' tindika influenza jew intħil Taljan f'Malta. Illum kultant jistaqsuni, ma allora n-nannotijak fasċist, jena ma nistax jgħu biex bibaħti il-mistoqsija, ma konċ hemm jekk ovvjament dak iż-żmien, però għandi sospett li kien iva. Dak iż-żmien kien hemm gvern fasċista. Mela, bejn wieħed li jħobb il-lingwa u l-kultura Taljana u wieħed li appoġġja l-partit fasċista hemm differenza kbira. Li nafu li kien hemm fasċisti uffiċjalment u ma tnejn. Nonnu tiegħi għaliex ġie internat. Nonnu tiegħi ġie internat għaliex kien spettur tax-xogħlijiet u kellu aċċess għal postijiet li l-awtoritajiet Ingliżi dak iż-żmien darilhom li kienu sensittivi. Però spettur tax-xogħlijiet jista' jagħmel. Kien se jispjuna
من أي واحدة من الأكوزير كلو كنتريه اللي كنت شي إنفورماتيوني للشي كابتان تا شي فتورة نافالي Taljana. Din ovvjament biex uppruvata. Il-kampanja li saret kontra nazzjonalisti li kienu pro-Taljani kienet organizzata mill-gazzetti ta' Strickland. Anki l-gvernatur Dobbin nifsu kien jirrikonoxxi li din kienet kampanja Stricklandjana. Il-biċċaj li Roger Strickland u anki Mabel, it-tifla tal-Lord Strickland u li kienet l-editur tal-gazzetti Stricklandjani, kienu influenti ħafna fuq il-kap ta' servizzi ta' sigurta' f'Malta, il-Kurunel Bertram Eade. Abdu kienem kern il- Bertram Eade li kien il-kap tal-ispjunaġġ Ingliż f'Malta kien jinnota u jżomm rekord ta' kull mossa u kull kelma anki tkun qed titkellem fit-triq u tisma' xi kelma kontra l-Ingliżi jarrestawk. Herbert Ganado, l-editur ta' leħen is-sewwa l-Gazzetta tal-Azzjoni Kattolika maħruġa bil-barka tal-Kurja, akkuża lill-Ingliżi persekuzzjoni kontra min kellu għall-qalbu l-kultura u l-lingwa Taljana. Jgħid li l-awtoritajiet Ingliżi kienu jżommu ktieb bl-ismijiet u bl-azzjonijiet ta' nies suspettati li kienu mħallsin mit-Taljani biex jiktbu favur l-Italja. Infatti, dokument tal-1930 juri tliet listi differenti dan li kienu għamlu s-Secret Service Ingliża ta' nies li jistgħu ikunu ta' periklu għal Malta jekk tinqa' l-gwerra. Fl-1940 bil-gwerra fl-Ewropa diġà ħadet sewu bl-Italja għada qed taħsibha titħol xi hawnhekk, il-gazzetti ta' Strickland żiedu d-doża. Laqmu lin-nazzjonalisti pro-Taljani u lil ta' madwarhom quislings, tradituri, spiji, kollaboraturi tat-Taljani, bħalma kien Vidkun Quisling, Norveġiż kollaboratur ta' Adolf Hitler. Fit-Times of Malta u fil-Berqa bdew jirrapportaw bi prominenza kbira aħbarijiet minn pajjiżi oħra dwar atti ta' kollaborazzjoni favur in-Nażiżmu u l-Faxxiżmu. Il-messaġġ wasal, il-qarrejja taż-żewġ gazzetti bdew jibatu ittri l-editur dwar il-preżenza tal-Quisling f'Malta. Il-Mizzjaniżmu beda jitqabbel man-Nażiżmu. Nerik Mizzi prova jwieġeb. Il-Malta ppubblikat artikli dwar il-ħbiberija antika bejn l-Ingilterra u l-Italja. Kiteb fuq dak li sejjaħ gideb ta' Strickland u l-partit tiegħu. Lill-qarrejja tiegħu anki meta l-gwerra deret fuq ix-xefaq, Mizzi qalhom biex jobdu l-istruzzjonijiet mogħtija mill-awtoritajiet f'ġieħ is-sigurtà tal-gżejjer Maltin. Kemm Nerik Mizzi, Herbert Ganado u oħrajn baqgħu jiġħdu sal-aħħar li huma kienu jiġu finanzjati mit-Taljani biex iżommu kampanja pro-Taljana d-dejja f'Malta. Iżda kien kollu tartwisq. Meta Roger Strickland għamel diskors fil-Kunsill tal-Gvern dwar il-Quislings, huwa ma għalkemm beda jakkużhom bħala Quislings li huma tradituri ġifieri, dan ma semma ebda isem. Issa għaliex ma semmix isem? Wieħ, imqar wieħed, imma dan ma semma ebda l-ħadd. Għax il-fatt li sejjaħ il xi ħadd Quisling meta mhuwiex m'għajx ħaġa ġustifikata. It-talba ta' Roger Strickland, neputi ta' Lord Strickland u kap tal-Partit Kostituzzjonali intlaqet. F'kemm li ngħidlek 54 ruħ kollha pro-Taljani ġew internati. Meta Mussolini ddikjara gwerra kontra l-Ingilterra fl-10 ta' Ġunju, Nerik Mizzi kien jinsab miżmum fil-Forti ta' Salvatur fil-Birgu. Ittieħed fl-istess post fejn kien miżmum arrestat 25 sena qabel fuq sedizzjoni. Dakinhar stess folla ta' Maltin wieġbet għas-sejħa tat-Times of Malta u attakkat simboli li kienu jitqiesu bħala tradiment ta' Malta. Ir-rapporti ta' dawn l-attakki inkisbu min-National Archives tal-Ingilterra. Il-lapida ta' Nannu fit-triq Zekka kisret fit-8 ta' Ġunju. Fl-10 ta' Ġunju saret dimostrazzjoni oħra u bżajna li se tiġi quddiemna. Fid-dar tagħna il-pulizija ma ħallit jidħol u joħroġ lil ħadd. Ħlisniha aħna wkoll fis-sens li minn dak li sirt naf wara kien hemm min ikkonvinċa lid-dimostranti biex ma jiġux għandna għaliex wara kollox aħna fil-politika ma konniex. Il-pulizija kienet għamlet il-parti tagħha u lilna ħarsitna tajjeb. L-awtoritajiet Ingliżi ma ħallew għal ix-xal il-ħadd. Lanqas li l-prim imħallef Sir Arturo Merċieqa, illi kien imġiegħel jirriżenja u flimkien ma' familtu tpoġġa taħt arrest f'daru. Il-papa insista li hu kien jemmen fil-kultura u l-lingwa Taljana, iżda qatt ma kien poġġa dan qabel is-sigurtà ta' Malta. Ma kellux jaħbi u protesta bil-qawwa kontra dan l-aġir. Il-gvernatur wegħdu li kien ser iżomm in-knighthood u l-pensjoni.
saħan sitra l-gvernatur ħabidejn il-papa u qallu li ma kienx jaf ux qed jagħmel ħażin għax ma kien jaf xejn kontrih. Il-papa rispondih, nassigurak li qed tieħu bidejn ġentlhom. B'ċerta kalma l-papa kompla jgħidilna li hu, il-mama, hija Viktor u jien kellna noqogħdu under house arrest. Ħassejt id-dinja qed taqa'. Għal sena u nofs sal-biddu ta' 42 l-internati nżammu f'Malta. Meta sar attakk fuq Salvatur fejn l-ewwel fil-fortizza ta' Salvatur fejn kienu għall-ewwel, daw intefgħu il-ħabs ta' Kordin. U meta ntefgħu il-ħabs ta' Kordin kienet qed tinkiser il-konferenza ta' Ġeniva dwar l-internati u l-priġunieri tal-gwerra. Imma mbagħad bl-intervent ta' Monsignor Pantalleresco inataw il-kuruturi tal-konvent ta' Sant'Agata. U propju waqt l-attakki tal-għadu l-internati kienu jkunu jistriħu għawġew fejnaw kol xerter li ħafru u ma stess. Konna naddu bosta siħat fil-katakombi li kien jintuża pala xelter. Taħt il-katakombi bdew iħafru xelter akbar u talbuna biex nivolonterjaw f'dan ix-xogħol li wara kollox kien jiswa għalina wkoll. Il-ħajja fil-kamp kienet tadjiqa kbira. Pulizija armata kienet dejjem iddur magħna biex tisma' x'inkunu qed ngħidu u tirrapporta lill-kmandant jekk ngħaddu xi rimarka kontra ir-re jew xi ġeneral għalejat. L-ikel kien ħażin, maħruġ mill-militar bħala razzjoni għas-suldati taħt kastik. Il-familji tagħna li ġew joqogħdu r-Rabat kienu jibatulna darbtej kuljum l-ikel mir-razzjoni tagħhom. Kont għaddejt sena ta' dwejja fil-kamp. F'Sant'Agata, bl-ispazju tant limitat, il-kondizzjonijiet tal-konvivenza fost nies fl-aħjara ta' ħajjithom imma kostretti għall-eluq ma kinux faċli. U n-nervi ta' kultant kienu jagħmlu tagħhom. Missieri, l-aktar minħabba d-diabete, kellu jsegwi dieta u għalhekk ommi kienet tista' tgħid ta' kuljum titla' f'nofsinhar minn ħattart għar-Rabat biex toħodlu xikel. Fil-katakombi u fix-xelter imħaffer minnhom stess aktar l-isfel, graffiti bl-ismijiet ta' uħud mill-internati. Naqxu huma stess. Ġbijat ta' persuni, aktarx il-mara u bint wieħed minnhom, aktarx l-eżes. Tant viċin imma tant il-bogħod. Sakemm f'Jannar ta' 42, id-distanza kibret. Il-gvern ħareġ l-ordi ta' deportazzjoni ta' 43 mill-internati lejn l-Uganda. I'm not worried about what the enemy can do or what comes from outside. It's what goes on inside that is far more worrying. Fil-Kunsil tal-Gvern sar dibattitu mqanqal. Seru gom ifsud ħadab kbira, ħassu ħażin, ittieħed id-dar. Miet ftit wara. Fil-Kunsil ħafna kienu wastjenew. George Borcholivir ivvota kontra d-deportazzjoni. L-internati i-protestaw. Dawn il-Maltin, permessa l-avukati tagħhom marru l-qorti. U l-kawża intrebħet mill-internati. Il-gvernatur minn flok, appella s-sentenza mar fil-parlament u emmenda l-liġi. Meta nqatet is-sentenza l-appell ġifieri favur dawn l-internati huma kienu ġa qegħdin fit-triqthom lejn l-Uganda. L-internati lanqas kienu jafu li ma kienet id-destinazzjoni aħħarija tagħhom. Waqt li l-familji tagħna kienu fix-shelter, aħna konna fit-triqna lejn l-eżilju. Eduna ġostiva fuq vapur armat, il-Breckenshire, u tlaqna lejn l-Xandra. Fuq rasna kien hemm kanun jispara fuq l-ajruplani li kienu qed jattakkaw. Il-battalja li damet sejra tliet ijiem kienet waħda qalila. Ħassejna li konna għaddejjin mill-infern, lesti għall-mewt. Minn l-Xandra komplew fuq l-art lejn il-Kajr, imbagħad is-Sudan, minn fejn qabdu ferrovija fid-deżert li waslithom sa Bombo fl-Uganda. Hawnhekk qattaw kważi sentejn f'kamp ta' konċentrament, ibatu klima illi ma kinux imdorrin fiha, ibatu mard, infestazzjoni ta' nemus. Iżda kelli fidi kbira li Alla ma setax jinsina f'din l-inġustizzja. Dom 3 snin oħra l-Uganda mal-ġenituri tiegħi.
ħafna mill-ġranet hemmhekk kienu bħal xulxin, monotoni. Kont fl-aħjar tiegħi, iżda magħluq f'gaġġa. Imma min kienu l-faxxisti fost l-internati? Fil-katakombi ta' Sant'Agata, dak li jidher bost ta' Mussolini imnaqqax fil-blat, fil-perjodu meta l-internati kienu miżmuma hemm. Naqxu xi ħadd minnhom, probabbilment bħal bqija tal-graffiti. Imma għaliex l-oħrajn batew magħhom? Li nafu li kien hemm faxxisti uffiċjalment huma tnejn. Mela, kellek il-George Lepre li huwa stess ammetta li huwa faxxist. Biżejjed ngħidu ġewwa dan il-post għaw isem George Lepre. U d-data hija d-data ta' minn meta beda l-faxxiżmu. Jiġifieri dan barra minn hekk George Lepre kienu ikkonfiskawlu ħafna leaflets li ġew minn barra minn Malta fejn fihom jgħid inqamlu bħali u għanaqdu mal-faxxiżmu. Dawn il-leaflets ġew meqruda kollha u tnejn minnhom jinsabu ġol arkivju Ingliż. Il-faxxista ieħor kien Giuse Savona. Issa Giuse Savona kien il-chairperson, il-president tal-British Fascist Union. Jiġifieri li kienet totalment differenti. Jiġifieri dawk huma l-uniku tnejn li huma dikjarati faxxisti. Issa mbagħad kellek pereżempju kien hemm internat ieħor li sabulu il-beċċ tal-faxxiżmu. Meta tissemma jisemma il-kunjom Qossaj, u partikolarment Emanuele Qossaj, għidu li nannu iva, nannu tijak, dejjem kienu ħobbhom ħafna l-Italjani, dak kien dejjem ġew isejjer iġib l-affarijiet minn hemmhekk. Kien hemm żmien milli jidher anke kien jimporta dal-famużi mkatar tal-Partit Nazzjonalista, mhux ħaġa li niftakar jien ta' ġifieri ma' milli jidher kien peress li kellu ħanut żgħir il-belt hemmhekk u kien jimporta l-ġojellerija u anke xi debiet mill-ftit li naf, milli jidher kellu anke kien jgħin lill-partit dak iż-żmien dak il-mod. Dan jagħmlu faxxista, mhux xi ħaġa li nista' nwieġeb jien, però nerġa' ngħid għandi sospett li kellu rabtiet mill-qrib ma dik il-faxxa tal-Partit Nazzjonalista u possibilment kienet anke parti mill-raġunijiet jew parti mill-raġuni għaliex tlewwem ma' Nerik Mizzi. Nerik Mizzi, skont id-dokumentazzjoni li jeżistu, ma' Mussolini kull man ta' qadarti. Hekk wieħed jara id-djarju ta' Ċiano, Ċiano Diaries, u ħafna qabel il-gwerra, issa jekk inti tintaqa' ma' kap ta' stat u ma tkunx tal-istess fehma tiegħu, jew inkella tkun tal-istess fehma tiegħu, ma jfissirx li inti bħalu. Probabbilment Nerik ġibet l-infazzjoni u nannu tiegħi ġibet l-infazzjoni oħra. Fi żmien it-tieni gwerra u anke qabel, l-internament kien użat bħala metodu kif wieħed irrażżan lil min ma jaqbilx miegħu. U jkun jista' jagħmlu l-ħsara, jaħseb. Kien jinvolvi t-teħid tal-libertà, l-eluq fi spazju konfinat, taħt reġim strett li jinvolvi osservanza ta' ħinijiet, regoli dwar iċ-ċaqliq u tant regoli oħra. Il-Gvern Ingliż dak iż-żmien iġġustifika l-internament ta' dawn il-Maltin billi jakkużhom biż-lealtà, bil-biża' li jista' wettqu xi qatt kontra l-interessi tal-Ingliżi f'Malta u favur l-Italja. Mhux kulħadd jaqbel li dan seta' kien il-każ, u għalhekk l-internament tagħhom jgħidu ma kienx ġustifikat. L-internati kienet reazzjoni fil-fama tiegħi antikostituzzjonali da parti tal-Ingliżi għaliex dan bla charge, bla ġuri, bla xej. Ma m'hemmx provi li daw għattamlu xi ħaġa kriminali. Ħafna minn daw in-nies ġew internati minħabba spija ejra u mibeda, mhux speċjali l-ħaddiema tat-tarsna. Nafu li kien hemm numru kbir ta' ħaddiema tat-tarsna ġew internati. U daw x'kien jiġri? Jien dawk ħafna fit-tarsna kien hemm ħafna informers tal-kmandant tat-tarsna. Allura daw jekk jaħad promotion u l-ieħor ma ħadux kienu jmorru jaraw x'ħajjivvintaw fuqu u jinġabar bħal internet. Fost daw nafu li kien hemm hu San George Preka. Issa hu San George Preka ġi internat imma meta der qudiem il-bord biex jiġġustifika il-kawża tiegħu
بħal ħafna ħaddima minn tat-tarżna kien ġi meħlus wara ftit ġimgħat. Jiġifieri hawnhekk anke tidħol naraw li kienet tidħol ħafna l-mibeda u l-ejra tan-nies. Dawn qatt ma qabdu sa fejn naf jien febda qatt ta' spjonaġġ febda xi ħaġa kontra l-gvern Ingliż li kien imexxi lil Malta dak iż-żmien. Naħseb kienet sempliċement pika ta' dak iż-żmien min jitkellem bl-Ingliż, min jitkellem bl-Taljan, għażlu dawn l-erba' min-nies li derulhom li kienu ixeqelbu lejn it-Taljani u bagħtuhom lejn l-Uganda. Li nista' ngħid żgur li n-nannu kellu mara u erba' tit-tfal xi rabbi. Jiġri dan meta nbagħt l-Uganda, meta ġie internat, il-paga li kellu twaqfet ingħata pensjoni. Minn dak li rnexxi li nsir naf anke mill-ktieb ta' Max Farrugia stess li l-pensjoni kienet tammonta għal dak iż-żmien kienu xi 28 lira fis-sena, jiġifieri ma nafx naqilhom fi flus tal-lum, però 28 lira fis-sena ma naħsibx li kienu ħafna lanqas għal dak iż-żmien. Jiġifieri rid jgħix u forsi hemmhekk ma kellux għalfejn jgħix fejn kien, però b'dawn il-flus li kienet tuħu n-nanna ridet trabbi lilha nfisha u lill-erba' tit-tfal. Fl-1945 ġejna rimpatriati, tliet snin wara d-deċiżjoni tal-qorti. Fil-vjaġġ lura lejn Malta ġejna trattati bħala turisti tal-prima klassi u waslunna d-dar bit-touring cars privati. Ħdejn id-dar kien hemm ġemgħa ta' nies biex jagħtuna merba u jifirħu magħna għal ħelsien tagħna. Gwerra ġġib magħha taqlib kemm fil-komunità kif ukoll fl-ispirtu ta' kull individwu. Wara dik l-esperjenza ħassejtni kbirt. Kien biss fit-8 ta' Marzu tal-1945 meta l-Italja kienet ilha li ċediet illi huma ġew ripatriati. L-internati qatt ma nstabu ħati li tradew lil Malta jew lil Ingilterra. Saħansitra kienu rebħu l-appell kontra l-liġi illi kienet għamlet possibbli id-deportazzjoni tagħhom. U f'dan il-kuntest tal-gwerra li jridu jinftehmu l-azzjonijiet meħuda mill-gvern Ingliż kontra n-numru ta' Maltin meqjusa tradituri. Iżda jridu jinftehmu wkoll fil-kuntest ta' snin sħaħ ta' battalja kulturali u lingwistika illi ddominat id-diskors politiku f'Malta. Il-każ tal-Maltin internati u deportati għadu kontroversjali sal-lum u għadu jintuża l-skopji partiġjani. Il-fatti dokumentati juru li l-maġġoranza ta' dawn l-internati kienu favur il-kultura taljana u kienu anke joħolmu li post Malta huwa mal-Italja u mhux bħala kolonja Ingliża. Dan kienu ilhom joħolmu ħsab meta inqadet l-Italja u Benito Mussolini kien għadu ma twelidx. Kienu vera ftit il-Maltin li kienu faxxisti b'mod ideoloġiku. Il-ħroxija tal-gwerra waslet biex l-Ingliżi jittrattaw li dawn il-Maltin b'dak il-mod minħabba eżiġenzi tal-gwerra u mhux għax kellhom provi li kienu qed jispjunaw jew jgħinu lill-għadu. Better safe than sorry, jgħidu l-Ingliżi, u dan ma setgħux injoraw il-kampanja qalila tal-gazzetti Striklandjani. Id-deportazzjoni għalkemm illegali ħerset l-Ingliżi minn inkwiet meta Malta kienet qed iġġarrab il-qilla tal-Ġermaniżi u l-ġuħ kien beda jinħassew. L-għajdut li kien hemm Maltin simpatizzanti mal-Italja li kienu jużaw xi lanterna jew torċ biex jiggwidaw il-bomers Taljani bil-lejl kien fals. Kien hemm mijiet li kisru regoli tal-blackout matul iż-żmien, iżda aktar minħabba traskuraġni milli b'emil żieni. Wara l-gwerra l-ebda Malti jieħor ma nstab ħati ta' tradiment waqt il-gwerra.